Il-Ministru għall-Enerġija Konrad Mizzi stqar li l-Oppożizzjoni qed tadotta attitudni għal kollox distruttiva dwar id-tbabbis fl-smart meters tad-dawl. Dan b'referenza għal konferenza tal-aħbarijiet li fiha l-kelliema nazzjonalisti Beppe Fenekadami u George Pulicino akkużaw li l-Gvern li qed jiddefendi lil dawk li wettqu serq ta' dawl. Beppe Fenekadami jakkuża li l-Gvern li qed jappoġġja l-kriminalità għaliex qed jitlob lil kull min qed iwettaq illegalitajiet jersaq min jeddu għand l-Enemalta, jipprovdi informazzjoni dwar kif sar it-tbabbis u jħallas l-ammont dovut bl-imax u l-penali. B'hekk fl-istess ħin li l-flus misruqin jitħallsu tingħata informazzjoni li tkun tista' twassal sabiex jinqabdu l-imħuħ parlamentari u minn Bonnici spjega li permezz tal-akkwist tal-informazzjoni jinqabad min qed jorkestra l-illegalitajiet. L-interess tagħna huwa li nikxfu il-brimba, nikxfu il-persuni li kienu involuti il-imħuħ wara din l-iskema, x'aħna ma nemmnux l-iskema bħal din setgħu għamluha il-persuni biss li tresqu l-qorti diġà. U avviż legali maħruġ fl-2006 taħt Gvern Nazzjonalista stess li jagħti poter li ċ-Chairman tal-Enemalta jevita proċeduri kriminali kontra min jammetti li wettaq serq ta' dawl. Il-Ministru għall-Enerġija Konrad Mizzi fakkar kif fl-2006 Gvern Nazzjonalista kien ħafer bla ebda riservi lil kull min kien wettaq irregolaritajiet fil-ħlas tad-dawl. Gvern Nazzjonalista permetta lil dawk li kisru liġi iħallsu multa ta' 100 lira biex jinħelsu minn proċeduri legali, miżura li xejn ma wafqet l-abbuż frenat fis-serq tad-dawl. Infatti, taħt gvern preċedenti, intilfu 240 miljun euro fi 8 snin f'serq mill-konsum tad-dawl. Bl-istess ammonti seta' sar ħafna aktar xogħol fuq sptarijiet, skejjel u infrastruttura. Barra minn hekk 80 miljun euro ntefqu fuq smart meters li qatt ma ntużaw għal ġid tal-konsumatur, flus li setgħu ntużaw f'diversi oqsma titjib tas-soċjetà Maltija. Il-konsumaturi li kienu qed jisirqu d-dawl iridu mhux biss iħallsu 100 lira Maltin u jinħafrilhom kollox, iridu jħallsu stima ta' kull ma serqu, iridu jħallsu l-interessi fuqhom u l-penali wkoll. Allura jiena ngħid u nħares lejn Beppe Fenekadami llum u l-George Pulicino u ngħidilhom kif ma tistħux. U żgur li jistħu għax il-Tonio Fenek ħbew dalgħodu, il-Ministru responsabbli tal-Enemalta qabel elezzjoni ma ġiex għall-press conference. Spikkat l-assenza tal-eks Ministru Nazzjonalista responsabbli mill-Enemalta Tonio Fenek waqt il-konferenza tal-aħbarijiet organizzata fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Meta staqsejna għaliex ħadna din ir-risposta. Mux għalfej għalfej mux Spiegajt li għalfej, għax il-kellima fuq il-sujġet huwa George Pulicino jena l-viċi kap ta' dar il-partit. Ir-rapport tal-Awditur Ġenerali fl-2012 wera biċċar il-problema allarmanti ta' tbabbis fl-smart meters, problema li Tonio Fenek kellu jkun jaf biha. Minkejja li qatt ma ttieħdet azzjoni kontra min wettaq irregolaritajiet, Beppe Fenekadami u George Pulicino insistew li l-Partit Nazzjonalista iħaddan metodu ta' zero tolerance kontra l-korruzzjoni. Signorina, aħna meta konna fil-gvern bil-fatti konna zero tolerance fil-konfront tal-korruzzjoni. George Pulicino xejjer artiklu li wera li saħansitra l-mezzi tax-xandir tal-Partit Laburista irrapportaw li kienu qed jitfasslu metodi sabiex jinqabad l-abbuż mill-meters tad-dawl. One News taqsalix qatt ma ttieħdet azzjoni min-naħa tal-Gvern kontra min babas fl-smart meters. Beppe Fenekadami ikkonferma li l-abbuż seta' faċilment jiġi identifikat. Appuntu, kiku tanta il-għanna daħħalna il-sistema tal-smart meters. Bis-saħħa tas-sistema tal-smart meters kien possibbli li dan l-abbuż jinqabad. Il-Ministru Konrad Mizzi ċaħad kull assoċjazzjoni mal-Wisa Tart li ġi sospiż mill-Enemalta brabta ma' tbabbis tal-smart meters.